Aktar minn 100 għaqda volontarja tibbenefikaw mill-fondi tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma li jlaħqu 2.5 miljuni euro biex iżidu l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u l-ilma. Permezz ta' din l-iskema dawn l-għaqdiet li jvarjaw minn għaqdiet soċjali għal mużikali u sportivi innaqsu l-emissjonijiet u l-ispejjeż biex ikollhom aktar riżorsi biex isaħħu l-operat u s-servizzi tagħhom fil-komunità. Kull għaqda rċevit qotjiet ta' bejn 1,000 euro u 27,000 euro skont it-tip ta' proġett. Il-proġett implementati mill-għaqdiet li gawdew minn din l-iskema fl-aħħar 4 snin irriżultaw fit-tnaqqis totali ta' 1.4 gigawatt hour ta' enerġija konsmata. Dan ifisser li mhux biss frankaw mill-kontijiet tagħhom imma naqsu wkoll l-emissjonijiet tal-karbonju b'aktar minn 500 tunellata. Il-kap eżekuttiv tal-Inspire spjega l-proġett li sar mill-għaqda li jmexxi. Il-proġett huwa maqsum fi tlieta, l-ewwel wieħed huwa relatat ma' xiri ta' pool cover. Il-fundazzjoni fil-fatt għandha therapeutic pool ta' 25 metru li tiġi msaħna u naturalment il-pool cover ħatejna biex insalvaw dik is-sħana kollha li tiġi mitlufa normalment. It-tieni proġett huwa relatat ma' tibdil tad-dawl kollu f'LEDs u t-tielet proġett huwa t-tibdil ta' numru ta' ACs li huma ħafna iktar effiċjenti minn dak li għandna bħalissa. Proġetti oħra li saru mill-għaqdiet volontarji raw ir-restawr ta' ġwiebi, installazzjoni ta' networks għall-ilma sekundarju biex jintuża l-ilma tax-xita u investiment f'apparat tal-kċina aktar effiċjenti. Waqt attività ta' rikonoxximent lil dawn l-għaqdiet, il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli qalet kif skemi bħal dawn juru l-impenn biex ħadd ma jaqa' lura fil-mixja lejn is-sostenibilità. Dak li ħaddimna fl-aħħar snin irridu nkomplu nħaddmuh għaliex nemmnu li s-settur tal-volontarjat huwa settur importanti fit-tranzizzjoni li għedin namlu bħala pajjiż biex ikollna ekonomija li ma tniġġis, ekonomija li tkun sostenibli sew soċjalment u anke ambjentalment. Il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli faħret is-sinerġija f'din l-iskema li waslet biex jiġu indirizzati l-bżonnijiet tal-għaqdiet volontarji. Komunitajiet li huma sostenibbli huma komunitajiet li huma aktar b'saħħithom. Nieħdu gost li naraw li l-għaqdiet volontarji jkunu stakeholder importanti f'din il-bidla li qed jagħmel pajjiżna biex naraw li l-komunitajiet tagħna jkunu aktar sostenibbli.